Il-lenti tagħna sabet il-farfett tax-xewk jew il-Painted Lady. Il-farfett tax-xewk aktar huwa wieħed mill-frifet l-aktar popolari fil-Gżejjer Maltin. U fortunatament, il-fatt li kapaċi ssibu f'diversi tipi ta' ambjenti differenti jagħmilha aktar faċli biex jitgawda minna. Għalkemm il-farfett tax-xewk huwa nsett kulurit ferm, mhux dejjem faċli li wieħed jinnutah jekk ikun fil-qiegħed, speċjalment bil-ġwienaħ magħluqin. Minkejja l-isem tiegħu kapaċi ssibu fuq diversi tipi ta' pjanti u mhux bil-fors fuq ix-xewk. Grazzi lill-Aron ta' dawk il-fatti interessanti u r-ritratti vera sbieħ. Sbieħ ħafna, apparti r-ritratti anke l-informazzjoni x'dak li jkun. Anke l-mod ta' kif kitibu. Isom storja ħelwa hekk li kważi ħoss qed naqra storja u inti toqgħod tismani daqs li kieku qed naqralek storja fil-fatt. U fil-fatt kont qed nimmaġina dal-farfett qiegħed fuq il-ħajt tagħna. Vera qatt f'postu llum xi ġmiel ħloqtu ftit ħin ifimni. Kważi għaddit sija, imma għal da xogħol kollu. Għadna mhux lessi fadlinna waħda ħadd waħħalajt. Għax wara li ċaffas fuq il-ħajt, inħalluk għal-menu tagħti iċ-ċaflisa. Imma la għejdli inti li ma parti tal-ħajt għamilt jiena. Tanti perfetta illi ma tistax tinduna li ma parti għamilt jiena. Tara. X'irid nagħmel mela Nikol? Mela ħanamlu l ftit kollha. Il-kollha inti imma ħatamilha. Inti kemm taqbad il-fjura jekk biex tafas hawnhekk tlaqna. Jiġifieri vera ftit, Issa jinħallu punta lek subajja fejn ħateħel. Ukoll, jiġifieri ara, il-kollha għamilniha biex taqbad sew, Tħallix tiġi. Issa fejri twaħħala. Ara vera donki werke tajtuni imma jiġifieri. Hawnhekk hekk tajjeb. Naqralaw. Narik tal-law, ftit ieħor l-isfel. Daqshekk hemmhekk. Tajjeb Nikol. Għax naħseb qed ċajta miegħi dan taħdej. Għandu ninduna. Irid nafasha. Iva, hekk ma mill-ewwel. Jaqbilek ma tiċċajtax għax ubbatlet tkun weħlet. Qed inħossni parti mill-proġett issa. Taf kemm għadna hekk. Għadna il-100. Veru? Iva. Ġifieri qed biex tara, ovvjament hawn ħafna qisin differenti, ftit ikbar, ftit iżgħar, kuluri mħaltin, ġifieri għandek minnhom li għandek ir-roża kollu, għandek l-oranġo kollu, hemm ftit kannella. L-element l-aspett tiegħu huwa li għandek xi ħaġa interattiva, mhijiex xi ħaġa ċassa fil-fatt bdejna bil-magħluq u mbagħad bdejna niftħu. Biex aħna wkoll inħallu l-effett tal-ħajt jibqa' jidher sabiħ. Vera ġi sabiħ. U żgur li l-farfett kien jieħu pjaċir kieku ġie hawnhekk. Għax vera hekk, ħloqtu ambjenti kolorit sabiħ. ħafna xogħol Nikola, għax qed ngħidu ftit xogħol, imma biex għamil daw il-fjuri kollha, ħafna xogħol. Jiġifieri grazzi tal-paċenzja tiegħek. U llum Nikol ma tantx tkellmet u kienet qisha l-assistenta tiegħi għal pratikament nofs il-programm. Għax jiena kont qed fuq is-sellun waħħalloli għax ma rridx nazzarda li Taqalna Nikol. Għax inti l-importanti jekk naqaj ma jaġġara xejn, allura bdajt għal Nikol. Xek, u ejja kemm tagħmlu kattiva. Imma dan kien il-proġett lest il-ġimgħa d-dieħla id-darba li jmiss ħankunu qegħdin narawh issa armat bla mara qudiemu u bid-disin li għandna hawnhekk. Grazzi Karlo, grazzi Nikol, grazzi lilkom li segwejtuna, grazzi lil kru kollu ta' television, lill-sponsors tagħna u llum grazzi speċjali. Marika Montebello tal-Picturesque li hija l-fotografa uffiċjali tal-programm Vale. U li ilha u miskina tieħu paċenzja minn il-ħażin. Ġenninnija. U naħseb ġenninna l-minn hemm id-dar ukoll. Nieħu gost. Basta niġġennu kollha flimkien. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Ciao, grazzi.